jitlaqmu anka fuq il-post ta' ċentru tal-fejn għandna l-armata mill-barracks tagħhom biex hekk ikollna iktar ċentri li huma miftuħin u anka qegħdin il-pjan biex nibdew ukoll inlaqmu dawk li huma essential workers fejn dawn huma nies li huma importanti ħafna biex jibqgħu għaddejjin is-servizzi li għandna bżonn f'Malta. Fatti bħalissa għaddejjin tajjeb bit-tilqim qegħdin dejjem nilħqu bet ieħor 2000 tilqima kuljum u allura l-ammonti ta' tilqim li aħna qegħdin nilħqu huwa ammont tajjeb ħafna. Il-grupp ieħor li huwa importanti ħafna li bħalissa qiegħed jitlaqam ukoll huma dawk in-nies li huma vulnerabbli. Fakkarkom li dawn huma persuni li huma iktar friskju li jkollhom komplikazzjonijiet li jidħlu l-isptar u anka friskju ta' mwiet u allura għandna kategoriji ta' mart kroniku li dawn in-nies importanti li jieħdu it-tilqima. U biex nfakkarkom li huma dawn il-gruppi għandna dawk il-persuni li huma għandhom id-diabete huma fuq l-insulina. Dawk l-nies li għal xi raġuni għandhom l-immunità tagħhom li hija baxxa, dawk in-nies ukoll li huma qegħdin jieħdu ċertu trattament li jpoġġu l-immunità tagħhom iktar baxxa bħal dawk li huma il-biological agents u l-immunomodulators, għandna wkoll dawk in-nies li ibatu bil-kanser u qegħdin fuq il-chemotherapy, fakkarkom li dawn in-nies konna bdejna mill-bidunet ukoll li kif qabel ma jibdew il-chemotherapy bdejna nlaqmuhom ukoll. U bqajna għaddejjin dawk in-nies li jkunu qegħdin ukoll waslu għall-chemotherapy. Għandna dawk in-nies ukoll li f'dal-aħħar 6 xhur huma kellhom kanser jew inkella ħadu l-chemotherapy, dawk il-pazjenti li huma qegħdin fuq dialysis, għandna wkoll dawk il-pazjenti li huma daħlu l-isptar għal xi mart respiratorju, għandna dawk in-nies ukoll li f'dan l-aħħar sena huma kellhom bżonn jidħlu l-isptar minħabba mart respiratorju, għandna wkoll dawk in-nies li għandhom mart tal-qalb li huma kellhom bżonn intervention jew kirurġija, għandna wkoll dawk in-nies li huma kellhom mart tal-qalb u anke kellhom bżonn kirurġija f'dan l-aħħar 6 xhur, għandna dawk il-persuni li jattendu l-heart failure clinic, dawk il-persuni li huma qegħdin fuq regular long-going steroid therapy, dawk il-persuni li għandhom cerebral palsy jew inkella Down syndrome u dawk li huma jkollhom persuni li batu b'sleep apnea tant li jkollhom bżonn il-BiPAP machine. Dawn huma kollha persuni li jkunu l-maġġor parti tagħhom qegħdin jieħdu kura minn speċjalisti fl-isptarijiet tagħna. U bħalissa għaddejjin bl-ittri biex nibatu għal dawn in-nies. Huwa grupp li huwa kbir ħafna, huwa grupp sostanzjali u allura qegħdin nibatu li tri ftit. Allura nappella għal dawk in-nies li huma jafu li ibatu b'dawn il-mart kroniku u għadkom ma rċivejtux din l-ittra, m'hemmx għalfejn inċemplulna li aħna nafu bikom. U iżda ma ħajgħaddi żmien f'dawn il-ġimgħat li ġejjin nkun qegħdin nibatu għalikom. Nfakkar ukoll li aħna rajna kif nistgħu dejjem nqarbu s-servizz ta' tilqim kemm jista' jkun fejn il-persuni jkun qegħdin jgħixu. U anke kellna sitwazzjoni fejn kellna nies li huma vulnerabbli li huma minn għawdex u nappella l dawk li rċivew littra għal biex ikun jistgħu jieħdu t-tilqima li huma vulnerabbli u għawċin li rċivejtu littra biex tiġu għaw Malta, nappellalkom biex tinjaraw dak l-appuntament biex tiġu Malta. Aħna ħnerġgħu fil-ġimgħa li ġejja nibatulkom ittra oħra biex inkun nistgħu nagħtukom it-tilqima minn għawdex stess. Ġifieri tiġux jekk intom mawċin u rċivejtu appuntament għal hawn Malta, injaraw dak l-appuntament ħanibatulkom appuntament ieħor biex hekk ikunu iktar għal kumdità tagħkom u tirċievu it-tilqima għawdex stess. Nafu li dan it-tilqim li għandna nistgħu nagħtuh lil nies li huma il fuq minn età ta' 16-il sena. Allura għandna grupp ta' tfal ta' inqas minn 16-il sena li wkoll huma vulnerabbli minn dawn il-lista li semmejt diġà u allura bħalissa ma nistgħux nagħtuhom din it-tilqima. Li għamilna aħna biex nkun nistgħu nipproteġu lil dawn it-tfal hija li ħanlaqmu lil ġenituri ta' dawn it-tfal. Allura ħatibdew tirċievu ittra id-dar ukoll jekk intom ġenituri ta' tfal li jtbatu b'dan il-mart kroniku li għadni kemm semmejt biex inlaqmu lilkom biex kun tistgħu tipproteġu l-tfal tagħkom. Jekk ikun hemm xi ċirkustanza fejn ikun hemm xi ġenitur li ma jgħix fl-istess dar fejn hemm it-tifel,
Hemmhekk importanti li dik il-ġenitur li jkun qiegħed jirċievi din litra x'litra ħadd inbagħat fl-adress tat-tifel jinforma lil ġenitur li ieħor ħalli jekk ukoll ikun jista' jieħu t-tilqima hu wkoll. U bekk aħna naraw l-indikazzjonijiet tat-tilqim li għandna nkunu qegħdin nagħtuhom skont ma huma l-indikazzjonijiet kif ħarġu wkoll mill-istudji u anke kif qed tgħidilna l-European Medicines Agency u dejjem nkunu qegħdin nipproteġu l-iktar nies li għandhom bżonn. Jekk inħarsu lejn l-ammonti ta' tilqim naraw li bħalma dejjem rajtu Malta qiegħda fuq ta' quddiem fit-tilqim għal rigward il-popolazzjoni li għandna u infatti sa issa tajna 59,702 doses ta' tilqim li huwa ammont li huwa tajjeb ħafna l-popolazzjoni li għandna aħna u minn dawn għandna 19,199 doses li kienu is-second dose, ġifi għandna kważi 20,000 persuna issa li diġà ħadu żewġ dożi ta' tilqim u dan jawgura tajjeb ukoll fil-sitwazzjoni li qegħdin ta' din il-pandemija. Nappella lil kulħadd li kull min irċieva dan l-invit importanti li tiġu biex tieħdu din it-tilqima. Għaliex hija tilqima li hija sigura, hija tilqima wkoll li hija effettiva, u importanti li intkom tkun qegħdin issegwu dak it-tilqim li aħna nkunu qegħdin nofrulkom. Ftakru li aħna għandna 3 tipi ta' tilqim bħalissa għandna l-Moderna u l-Pfizer li dawk qegħdin intuhom lil persuni li għandhom il-fuq minn 55 sena u mbagħad għandna l-AstraZeneca li qegħdin intuha lil nies li għandhom inqas minn 55 sena. Aħna dejjem insegwu xieħorġu mill-clinical trials u dejjem naddattaw skont ma tkun attorina l-evidenza. Kien ħarsu lejn is-sitwazzjoni tal-każijiet, aħna bqajna dejjem blit-testjar tagħna ħalli naqbdu l-każijiet kemm jista' jkun malajr u mill-bieraħ sal-lum irriżultaw 154 każijiet oħra li huma pożittivi, allura t-total ta' każijiet li kellna mill-bidu tal-pandemija pożittivi kien ta' 20,563. Kellna wkoll numru ta' nies li fiequ 148 u allura t-total każijiet li fiequ huwa ta' 17,827. Kellna wkoll 301 deaths, il-bieraħ sal-lum ma kellna l-ebda mwiet u kondoljanzi lill familjari kollha ta' dawn il-persuni li mietu matul din il-pandemija. Il-total ta' każijiet attivi bħalissa huwa ta' 2,435. Situazzjoni fl-isptarijiet tagħna. Bħalissa għandna total ta' 149 cases li huma qegħdin jiġu rikoverati fl-isptar, kemm għall-kura kif ukoll għall-iżolazzjoni. Fl-ITU għandna 16, Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei hemm 10 persuni, fis-swali oħra ta' Mater Dei hemm 54 persuna, fl-isptar Boffa hemm 10 persuni, St. Thomas Hospital għandna 13 persuna, Rehab Caring Grek għandna 5 persuni, il-Good Samaritan li huma anzjani li jkunu ġew mill-Old People's Homes li jkunu pożittivi huwa ta' 23, naraw li n-numru hawnhekk ukoll qiegħed jonqos. L-isptar Monte Carmali li għandna 11 persuna u l-isptar ġenerali ta' Għawdex għandna 7 persuni. L-ammont kumulattiv tal-każijiet bħalma qegħdin naraw niżdiedu u jekk inħarsu naqra lejn is-sitwazzjoni qegħdin f'din is-second wave fejn bħalissa qegħdin naraw li total ta' każijiet li kellna wara il-festi tal-Miliet u New Year kien l-ammont tal-peak li lħaqna f'din il-wave u issa qegħdin naraw li n-numri qegħdin ivarjaw infatti il-moving average ta' dan l-aħħar 7 ijiem kien ta' 152 cases. Situazzjoni fid-djar tal-anzjani bħalma kien mistenni wkoll peress li aħna hemmhekk għamilna priorità fihom biex ikunu qegħdin jitlaqmu u għatem minnhom qegħdin jitlaqmu u anke qegħdin jieħdu second dose, però diġà qegħdin naraw l-impatt hemmhekk f'dawn id-djar tal-anzjani bħalma qegħdin taraw in-numru ta' każijiet f'dawn id-djar qegħdin jonqsu bħalissa għandna 6 djar inkluż SVPR, però t-total ta' każijiet li qed ikollna fil-ġimgħa qed ikun żgħir ħafna u allura hemmhekk naraw li inti diġà għandek impatt min-naħa ta' kemm il-mezzi ta' mitigazzjoni u anka il-fatt li bħalissa tlaqmu ħafna minn dawn l-anzjani residenti kif ukoll l-istaff dawn id-djar. Sitwazzjoni fil-komunità jekk inħarsu lejn il-clusters għadna għaddejn biex xejra fejn inti għandek il-maġġor parti tal-clusters qegħdin ikunu joħorġu minn households u anka social gatherings li jkun hemm tan-nies ma' xulxin.
Il-workplaces ukoll qiegħed ikollna xi clusters u hemmhekk tajjeb infakkarkom fil-mezzi ta' mitigazzjoni li għandhom ikunu qegħdin hemm fuq il-workplaces anka jekk ikun hemm nies li diġà tlaqmu f'dawn il-workplaces. Importanti xorta li l-mezzi ta' mitigazzjoni xorta jibqgħu fil-post ħalli jekk aħna nibqgħu naraw x'ħajkun l-impatt ta' dan it-tilqim. Il-total ta' każi attivi għedin naraw qiegħed ivarja u issa naqas peress li inti tara li anka t-total ta' każijiet attivi jkun inqas. F'Għawdex għandna 99 persuna li huwa active case mit-total ta' każijiet li għandna attivi. Jekk inħarsu lejn in-numru ta' każijiet li kellna f'din l-aħħar ġimgħa u nħarsu lejn l-età u anka il-gender tagħhom naraw li l-maġġor parti tal-każijiet kienu bejn etajiet bejn 25 u 44 years. U jekk inqabblu x'ġara mal-ġimgħa l-oħra bħala etajiet li hawnhekk huwa importanti ħafna meta nkoll tkun qed tara x'ikun l-impatt fuq il-vaccination, fakkarkom li aħna maġġor parti tal-vaccinations tagħna qegħdin inlaqmu il dawk li huma 85 and over u jekk tara żieda li kellna minn ġimgħa l-oħra kienet fl-età bejn 35 u 44 years. U dik hija ċara wkoll fejn qegħdin naraw fejn qed ikunu l-maġġor parti tal-każijiet fil-households u anke social gatherings. L-età medja ta' li kellna l-każijiet din l-aħħar ġimgħa kien ta' 39 sena. Għawdu qed ikollna imwiet li tarhom fetajiet differenti u hawnhekk huwa importanti li nfakkarkom li aħna skop prinċipali huwa dejjem li tnaqqas l-imwiet u anka n-nies li jkollhom komplikazzjonijiet. Jekk ħarsu lejn il-pandemija kollha u fejn kienu l-iktar etajiet li kellna, l-iktar età li ġiet affettwata kienu l-irġiel ta' età bejn 80 u 84 sena. Testjar baqa' għaddej, bħalma qegħdin taraw it-testjar għadu għaddej fil-ħabs kemm li għandna hawn Malta kif ukoll fil-ħabs li għandna ġa Għawdex, għaliex importanti li każijiet naqbduhom, anke f'sitwazzjoni fejn nafu li għandna il-varjant tal-Ingilterra li wkoll qed ikollna numru ta' każijiet Malta simili wkoll bħalma qed ikun hemm f'pajjiżi oħrajn. U anke kif għamlet alert ukoll l-ECDC u anke WHO li f'ħafna pajjiżi qegħdin naraw li dan il-varjant tal-Ingilterra qiegħed jieħu over ukoll dak il-virus li kienna qabel bħala il-virus tal-coronavirus. Allura huwa importanti li nafu li dan il-varjant ikun qed jinfirex iżjed malar mill-coronavirus li kellna qabel, importanti li l-mezzi ta' mitigazzjoni jibqgħu hemmhekk u aħna nibqgħu nieħdu dawk il-prekawzjoni kollha ta' social distancing, importanti l-użu tal-face masks u anka il-hand hygiene huwa importanti nibqgħu għaddejjin bihom. Dan huwa importanti xenarju fejn dan huwa kif nafu kif nistgħu nevitaw il-firxa kemm tal-coronavirus li nafu bih u kif ukoll tal-varjant. Aħna għajna insaħħu dejjem il-testjar li għandna fl-ajruport tagħna, dil-ġimgħa ma kien hemm l-ebda bidla fl-Amber countries u dawn huwa lista sieħa fejn dawn in-nies iridu jġibu PCR negattiv magħhom inkella dawk li ma jġibux aħna nkunu qegħdin nagħmluhom it-test fl-ajruport tagħna. Fatti mill-11 sa 17 ta' frar għamilna 1197 rapid tests u minn dan kellna persuna li kien ġie mill-Ġermanja li ħareġ pożittiv u dawn ikunu qegħdin jinżamm mbagħad f'kwarantina. Fakkarkom li għatanna persuni li għadu qed ikollna sintomi u allura importanti li dawk kollha jkunu bis-sintomi iċemplu il-111 jew inkella bbukkjaw fuq covidtest.gov.mt ħalli bekk aħna nkun nistgħu nibbukkjawlkom swab. Nkoraġġixkom biex tużaw dan il-faċilità ta' booking online, infatti minn meta bdejna minn nofs Novembru sa issa kien hemm 16,015 persons li bbukkjaw b'dan il-mod. Covid Alert Malta dejjem fakkarkom fuqha kemm huwa importanti li nibqgħu nużawha wkoll. Fatti għandna 94,215 persons li downloadjaw din l-app li hija dal-waqt kważi 20% tal-population tagħna. Minn dawn aħna tajna l-COVID code lil dawk li kienu pożittivi u kellhom l-app lil 594 li minn dawn 355 infatti daħlu il-code fil-mobile fl-app tagħhom. U minn dawn mill-qalulna kien hemm 1,710 li propju ċemplulna minħabba li rċivew alert li setgħu kienu f'kuntatt ma' persuna.
Bħalissa għandna s-sitwazzjoni fejn aħna għandna t-tilqim tagħna li huwa għaddej sew biex aħna nkun nistgħu nibqgħu nipproteġu lill-popolazzjoni tagħna u sa dan it-tant ukoll importanti ħafna li aħna nibqgħu għaddejjem dak il-miżuri kollha ta' mitigazzjoni li għandna fil-post u l-prevenzjoni u anka li l-każijiet kollha li jkollna nibqgħu ninvestigawhom kemm bl-iżolazzjoni tal-persuni u kif ukoll il-contact tracing. Ħalli bekk aħna nkunu għaddejjem dan il-proċess tal-kontroll ta' din il-pandemija. Welcome everyone to the COVID-19 Medical Bulletin. The current situation is that we are progressing well in the vaccination strategy, whereby we have gone into the third cohort now of vaccination of individual groups of people. We are currently still ongoing with the vaccination of people who are aged between 80 to 84 in our health centers and our community clinics. If anyone within the age group above 80 years of age and has not received our invitation, kindly call our helpline 145 so that we will book you an appointment. We are also ongoing with vaccination of the non-clinical frontliners and also starting with the essential services, people offering the services. We will also be starting with vaccination of the people who are working within the school setting so that we can continue to cover the education sector and continue to provide the best education for our children as well. We'd like to also remind you that we are currently also vaccinating another cohort of our group, which are the vulnerable people. These are the people who are more at risk of getting complications, admissions to hospital, and even deaths. And this is a target group whereby we are sending for these people to come and get vaccinated at our hospital in Mater Dei. I appeal to everyone, if you fall within these vulnerable groups and you haven't received your invitation letter as yet, there's no need to call us. We know about you. We will send for you in the coming weeks as we are outrolling the vaccination program for this vulnerable group as well. And also, I would like to remind those persons who have received an invitation, and they are from Goza and received an invitation to come and get vaccinated in Malta, please ignore that appointment because we will be sending you another appointment so that you will be able to get vaccinated in Gozo because we are offering this service as well in Gozo. And we also have another group which will be prioritized, which are the children who are under the age of 16 and are part of these vulnerable groups. These children, according to the current indications of the vaccination, cannot take the vaccine right now. So what we are doing is that we will be vaccinating the parents of these children. You will be receiving an invitation letter at your home at the address that we have of the child. If one of the parents does not live within the same household, it is important to communicate with the other parent so that this parent will be vaccinated as well. If you have any difficulties, you will have also an email and a contact number to contact if you have any difficulties for these parents of vulnerable children. This whole group is being targeted so that we avoid as much complications as we can. Our vaccination rollout is moving very well. We are ahead of the schedule, which was already planned, and in fact, we have vaccinated with 59,702 doses already, and out of these, we have had 19,199 second doses. So we have almost 20,000 of our population who have already been administered 2 doses. The situation in regard to cases, we have 154 positive cases, so the total number of positive cases is 20,563. We also had 148 persons who have recovered, so the total number of recovered persons is 17,827. We had no deaths since yesterday, but the total number of deaths is 301. Condolences to all the family of these people who lost their lives to COVID throughout this pandemic. And the total number of active cases is 2,435. The 7-day moving average right now is 152. I would like to appeal to everyone to
take the vaccination if you have been invited for this vaccination. This is a safe, good quality vaccine and is effective. All the vaccines we have available, the Pfizer vaccine, the AstraZeneca vaccine and the Moderna vaccine are all effective, and we are giving this vaccine in accordance to the age group of the people as indicated. And also appeal to everyone to stay safe and take the precautionary measures. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Good afternoon, Professor Gauti Giramaghi from Times of Malta. I have two questions, please. When will the over 70s be offered the vaccine? Next week, as you've mentioned, we'll see teachers and non-medical frontliners being vaccinated. So when will the over 70s be receiving this vaccine? Will they have to wait for school staff to be vaccinated first? And my second question is regarding vulnerable Gozatins. I know now you said that they will be receiving a new appointment to be vaccinated in Gozo. But why were they invited to Malta in the first place? Why weren't they offered the vaccine in Gozo in the first place? Thank you. Mistoqsija importanti ħafna, tajb nifmu kif aħna għaddejjin bit-tilqim tagħna. U anka li dan ikun qed jikkorrela ta' dak it-tilqim li aħna għandna available. Bħalma spjegajna aħna għandna l-tilqima tal-Pfizer kif ukoll tal-Moderna li dawn huma indikati li jistgħu jingħataw lil persuni il fuq minn 16-il sena u jibqaw għaddejjin fuq minn 16-il sena fil-waqt li t-tilqima ta' l-AstraZeneca hija indikata skont l-istudji li ħarġu sa' issa bejn l-etajiet bejn 18 u 55 sena. Ma neskludu xejn li jekk joħorġu iktar studji li juru li din hija effettiva ta' etajiet iktar ikbar nkun nistgħu wkoll nofruha f'etajiet ikbar. Però l-European Medicines Agency ħarġet li din għandha tingħata sa' etajiet ta' 65 years. Allura ħan qegħdin nużaw dak it-tilqim kollu li qed jasal. U allura dawk in-nies li huma ta' età inqas minn 55 sena qegħdin nofrulhom l-AstraZeneca. U għalhekk li aħna skont il-prioritajiet li għandna qegħdin nibqgħu għaddejjin bit-tilqim ta' dawk in-nies li huma inqas minn 55 sena u allura qegħdin nikkaverjaw dawk il-persuni li huma non-clinical frontliners, għandna wkoll il-persuni li ħanibdew ukoll huma l-essential workers u anka il-persuni li jaħdmu fl-iskejjel. Il-komplement tal-persuni li huma ikunu il-fuq minn 55 sena ikunu qegħdin jingħataw il-Pfizer vaccine. U allura il-persuni li għandna età ta' bejn 70 u 79 sena jkunu qegħdin jingħataw la darba aħna nkunu qegħdin lestu dan il-cohort li għandna bħalissa ta' bejn 80 u 84 sena. Fuq għawdex, Iva, ftakru li aħna bħalissa għaddejjin niftħu kemm nistgħu ċentri biex nkun nistgħu nlaqmu iktar nies. Infatti anka fl-essential workers sibna anka ċertu postijiet tax-xogħol fejn jaħdmu essential workers li qegħdin ukoll nagħtuhom minn fuq il-post tax-xogħol ukoll ħalli bekk aħna nkun nistgħu nagħmlu r-rollout tagħna. Aħna rranġajna wkoll ma' Għawdex fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex li hu wkoll l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ikun jista' jgħinna barra li qed ilaqqam ukoll l-istaff imma wkoll ikun qed ilaqqam lil dawn il-nies li huma vulnerabbli. Allura la issa ġejna fruti din l-option hemmhekk in-nies li huma vulnerabbli li nistgħu wkoll inlaqmuhom f'Għawdex. Hi, Pros Gow Street, Risha Falzon minn One News. X'ta' tagħmilek mistoqsija ta' anzjan li ċemplilna u x'ta' jgħaddi l-każ tiegħu. Dan huwa anzjan li għandu aktar minn 80 sena u fl-aħħar ta' Jannar irċieva l-istedina biex imur jitlaqqam bid-dati rispettivi. ċempel il-helpline u għallilhom li huwa allerġiku għal penicillin u ma qalulu li minflok allura ħirċiv istedin oħra xi għamal persuni vulnerabbli u jrid imur jieħu it-tilqima l-isptar flok f'dawk id-dati indikati lilu fil-health center. Ara żewġ mistoqsijiet minn dan il-każ. X'qed jiġri f'każijiet hekk, ġifieri meta persuna jirċievi invit u mbagħad jgħidu li jrid imur jitlaqam x'imkien ieħor jekk hux jrid japplika jew jirċivix l-istedina hu. U għaliex ċertu każijiet li huma meqjusa vulnerabbli skont il-kundizzjoni tagħhom qegħdin jitlaqmu fl-isptar Mater Dei. Aħna meta tħares lejn il-persuni li huma vulnerabbli huma dawk in-nies ta' kwalinkwa età fuq minn 16-il sena li għandhom dawk il-kondizzjonijiet li semmejt qabel. U allura dawk in-nies pereżempju kant għandek persuna li għandu il fuq minn 80 sena u dan huwa wkoll vulnerabbli, dan probably rċieva l-appointment tiegħu meta aħna batnilhom tal-etajiet. Però jista' jkun li wkoll u dal-persuna jkun irċieva żewġ appuntamenti. Però hemmhekk huwa
importanti li jattendi għall-appuntament li għandu l-ewwel wieħed u bekk aħna mbagħad inkun nistgħu ikollna fid-database tagħna biex inkunu ċerti dan il-persuna jkun tlaqa. Semmejt inti wkoll fuq allerġiji. Tajjeb niklarifikaw li meta inti għandek persuna li għandu allerġija għal xi ħaġa, jekk huwa allerġiku għal penicillin din mhix kontraindikazzjoni li inti tieħu tilqima għaliex din il-vaccine ma fihiex il-penicillin. Ftakru li l-allergies ikunu għal dak il-konstituenti li jkun fija tilqima. Però għandna persuni li kellhom allerġija għal xi raġunijiet oħrajn li kienu allerġiji li kienu severi li jew ikollhom bżonn jidħlu l-isptar jew inkella jingħataw ċertu mediċini li tqal xi forsi ħadu xi vaccines darba oħra, dawn in-nies partikolari aħna ftaħna klinika apposta f'Mater Dei fejn dawn in-nies qegħdin nagħtuhom dik it-tilqima hemmhekk f'Mater Dei. Ħalli huma jekk ikollhom xi allerġija għal din il-vaccine, hemmhekk ikun hemm dak il-health professionals kollha available biex nkun nistgħu nagħtu l-aħjar kura lil dawn il-persuni. Qed ngħid li ma kellniex xi allerġiji li kienu severi u ftit allerġiji li jista' jkun hemm persuni li diġà kienu kollhom kundizzjonijiet ta' allergies kienu allergies li huma minimi ħafna. Good afternoon, Prof. Skawċi, Amy Borch minn Newsbook. Żewġ mistoqsijiet. L-ewwel waħda dwar l-awċin vulnerabbli, dawk li ħadu l-ewwel doża hawn Malta, ġifieri niżlu hawn Malta. Fejn ħajkunu qegħdin jieħdu t-tieni doża tagħhom jekk hux se jiġri bħal dawk li qed jirċievu l-ewwel doża, ġifieri li ħajkun jieħduha f'għawdex. U t-tieni mistoqsija, jirriżulta li mit-8 ta' frar kien hemm bdil fil-protokoll fejn jidħol l-swabbing fejn persuna li tkun ħarġet pożittiva wara it-8 ta' frar, qed jingħad li tagħmel 15 ġewwa id-dar u wara tkun tista' toħroġ mingħajr ma jkun hemm bżonn illi tagħmel swab test ieħor biex ikun jafu jekk għadix pożittiva jew le. Kemm tikkonferma dan jekk hux minnu u tkun tapplika wkoll allura għal persuna li tkun qed tgħix ma' dik il-persuna li tkun pożittiva l-coronavirus u allura jekk dan hu minnu kif qed jiġu kalkulati ċ-ċifri tal-persuni li jkunu fihom. Grazzi. Tajjeb, Iva, dawk in-nies li huma vulnerabbli huma mawċin bħalma spjegajt ħajkunu qegħdin jitlaqmu bil-tilqim f'għawdex stess ħalli jekk ikun iktar komdu għalihom ukoll. U anke jekk huma diġà niżlu Malta u ħadu l-ewwel doża u hekk nkunu nistgħu nofrulhom is-second dose ukoll għawdex ukoll. Fuq il-persuni li jkunu pożittivi, aħna dejjem nimxu mal-evidenza li tkun qiegħda toħroġ. Infatti f'Ottubru l-European Agency l-ECDC kienet ħarġet dokument kif għandek inti titratta pazjenti li jkunu pożittivi. Niftakru li iżda ma tgħaddi din il-pandemija dejjem iżjed qegħdin nitalmu siru nafu iktar. Infatti l-evidenza ħarġet ċara li meta inti għandek persuna li ħareġ pożittiv, jekk dan il-persuna ma għandu sintomi, allura hemmhekk il-persuna wara 14 il-ġurnata ma jkunx għadu infettiv iktar. U allura aħna qabel konna nagħmlu test biex nkunu żgur li dan il-persuna m'għadux pożittiv, però mill-evidenza li qed toħroġ hija ċara u anke skont ma huwa indikat ukoll mill-ECDC li m'għandekx għalfejn jekk int għandek persuna qiegħed fil-komunità ma ċandu s-sintomi, improvja, allura dal-persuna nistgħu ma nagħmlulu xejn nerġgħu l-swab test qabel ma hu jkun jista' joħroġ mill-iżolazzjoni. Allura il-persuni li huma pożittivi qegħdin jingħataw l-istruzzjonijiet biex huma jekk m'għandhomx l-ebda sintomi ma kellhomx għalfejn jidħlu l-isptar ġifieri, hemmhekk huma jkun jistgħu joħorġu mill-kwarantina wara 14 il-ġurnata meta sar l-swab test. Il-persuni li jkunu qegħdin ukoll f'kwarantina ma' dan il-persuna hemmhekk huma la darba huma ma kinux ħarġu pożittiv li aħna naqbduhom il-każijiet tagħna huma wkoll ikun jistgħu mbagħad joħorġu minn kwarantina la darba joħroġ il-każ li huwa pożittiv. U aħna il-każijiet ta' recoveries bqajna naħdmuhom kif konna qegħdin naħdmuhom qabel bħalma inti għandek il-persuni li darba dan persuna għamel 14 il-ġurnata u hemmhekk il-persuna mhuwiex qiegħed l-isptar, aħna hemmhekk ikun nistgħu jiġu considered bħala li huwa recovered. Insellimlek, Professor Gawċi, Franċisko Għatani, Net News. Ma nafx tista' xittina xi aġġornament dwar il-varjanti kemm tar-Renju Unit kif ukoll tal-Afrika t'isfel. U xi informazzjoni forsi ħarġu studji oħra dwar il-vaċċin tal-AstraZeneca viżavi il-varjant tal-Afrika t'isfel. Kif ukoll biex inkompli mad-domanda tal-kollega, f'każ illi persuna tkun asintomatika
u tkun tgħix ma' persuna oħra illi testja pożittiv. Dak kif ħatkunu tafu jekk hiex asintomatika jew le. Kif ukoll jekk pereżempju persuna tirċievi stedina biex tmur tagħmel tieħu il-vaċċin u minħabba raġunijiet ta' xogħol ma tkunx tista'. Tax-xogħol huwa obbligat illi ħalli lill-persuna tmur tieħu l-vaċċin. Grazzi ħafna. Fuq il-varjant, iva, din hija diskussjonijiet li għaddejjin bħalissa għaliex fil-pandemija dejjem kellna affarijiet għaddejjin, dan huwa virus, il-coronavirus nafu li huwa virus li jinbidel regolarment, u allura ġieli jkun hemm dawk il-mutations li jsiru fil-virus li jkunu sinifikanti. U hekk bħalma ġara huwa li ħirġin dawn il-varjanti li qegħdin narawhom barra. Malta mill-ewwel kif bdejna naraw li il-varjanti qegħdin joħorġu żidna il-genetic sequencing tagħna fil-laboratorju tagħna f'Mater Dei u aħna kapaċi li nkun nistgħu nagħmlu sequencing għal dawn il-varjanti. Sa issa kellna 52 cases ta' UK variant. Dawn huma minn dak il-testijiet li nkunu għamilna aħna li nippruvaw naqbdu fejn jista' jkun l-iktar il-varjant. Infatti aħna nippruvaw naqbdu cluster cases fejn naraw trasmissjoni iktar fast biex propju jekk hemm minnhom li kienu l-varjant aħna naqbduhom. Kien hemm xi ftit minn dawn il-52 cases li kienu parti minn clusters ma' xulxin li kienu relatati. Bħala il-variant tas South Africa kellna persuna waħda biss li sa issa ħarġet li hija pożittiva għal dan is-South African variant. Fuq il-vaccines għaddej ħafna studji u l-qegħdin naraw hija li jista' jkollok li dawn il-vaccines, speċjalment għas South African variant, l-efficacy ta' din il-vaccine tkun inqas milli għal dan il-varjant milli tkun għal tip ta' coronaviruses oħrajn. Infatti għaddej studji u anka l-kumpaniji diġà qegħdin jaħdmu biex huma jkun jistgħu dejjem javvanzaw fit-tilqim tagħhom biex propju nkun qegħdin jiżviluppaw tilqim li hu jkun iktar jolqot dawn it-tip ta' varjanti li għandna available ukoll. Jekk fuq dwar il-każijiet li jkollna meta inti għandek persuna li huwa pożittiv fid-dar u inti għandek persuni oħrajn li jkunu fid-dar miegħu, jekk inti kellek persuni li setgħu jittieħdu minn dan il-persuna u ħarġu pożittivi, dak aħna nkunu qegħdin naqbduhom minn dawk it-testijiet li aħna nkunu qegħdin nagħmlu mill-positive cases. Aħna meta l-laboratorju tagħna jew anke l-laboratorji l-oħra privati wkoll li għandhom obbligu li jirrapportawna l-PCR tests u anke issa rapid tests, hemmhekk dawk jiġu għandna. Allura aħna nkunu nafu dal-persuna jekk huwa huwiex parti minn household jew le. U għalhekk hemmhekk isir l-investigazzjoni tal-każijiet bħalma jsiru fl-oħrajn kollha. U Hi, Nicole Mela from Malta today. Just to ask about the genetic testing, how many of these tests are being carried out overall? And do you feel that the situation might be a bit worrying, like your personal medical opinion on this? And maybe a second question, because there's a few cases where someone has been in contact with a positive person, but they're unable to get to a test center without taking the bus, for example. They don't have a personal car or any sort of personal transport. What is happening in this case? How can they go and get a swab test without necessarily putting other people at risk by using public transport? Do you think it's time to maybe start using these like take-home tests or have someone maybe enter their home and do the test themselves? What can be done here? Grazzi ħafna mis-sosja tiegħek. Mela, bħalissa aħna għandna diġà riżultati tal-fuq minn 150 test li għamilna l-varjant u bħalissa għandna numru oħrajn il-fuq minn 100 oħra li għaddejjin fil-proċessi tagħhom. Ġvida qegħdin dejjem nżidu l-kapaċità tagħna ħalli iżjed ma tagħmel inti testijiet għall-varjant iżjed tkun taf x'inhija s-sitwazzjoni li għaddejja. Il-varjant, Iva, hija situazzjoni fejn nafu li dan huwa varjant li jkun hemm iktar trasmissjoni, allura anka bħalma avżaw ukoll diversi pajjiżi rridu nkunu diligenti għaliex dawn il-varjanti huma viruses li jkunu qegħdin jittieħdu iktar malajr. Li hija tajba hija li nafu kif jista' jiġi previs li inti jista' jkollok inqas tnaqqis ta' dan il-virus allura bil-mezzi ta' mitigazzjoni u anka l-prevention measures li għandna.
Jekk inħarsu lejn persuni li huma m'għandhomx min jista' jwassalhom fil-swabbing centers tajjeb, dawk diġà aħna mill-bidunet kellna diġà servizz offrut. Ġifi dawk il-persuni li huma ikollhom is-sintomi huma ma jkunx jistgħu jmorru, dawn m'għandhomx jużaw public transport, m'għandhomx pereżempju jużaw taxi, imma iċemplunna fuq il-111 u aħna nkun nistgħu nipprovdu servizz fejn għandna drivers apposta, karozzi apposta li ġew adattati apposta sa mill-bidunet ta' din il-pandemija u minn hawn nixtieq nirringrazzja l-Transport Malta tal-għajnuna tagħhom ukoll fejn dawn jistgħu jiġu għal persuna u jġibuh fiċ-ċentri tagħna. Nappella biex dan is-servizz jintuża bil-aqal kemm jistgħu. Jekk inti għandek persuni li jistgħu jwasluk, wasluhom ħalli aħna nkun nistgħu niddedikaw dan is-servizz għal dawk il-persuni li vera għandhom bżonn. Nsellim le Professor Gawci li Carter għal Television Malta. Għandi naqqa mistoqsijiet tal-aħħar, waħda minnhom titratta gwida li ngħatat fl-Istati Uniti, mhux fl-Ewropa, ċentru għal kontroll tal-prevenzjoni u tixrid tal-mart li qed jgħid li persuna, pereżempju ħaddiem fis-settur tas-saħħa li s-siġilla l-immunità tiegħu kontra l-COVID għax ingħata iż-żewġ dożi jista' jevita l-kwarantina ġala darba ikun f'kuntatt ma' persuna li jirriżulta pożittiv. Din hija xi ħaġa li qed tiġi diskussa fuq livell Ewropew biex eventwalment ukoll tiġi implementata f'Malta. Tieni mistoqsija rigward dak l-istudju interessanti li sar fl-Awstrija fejn f'dak il-villaġġ tal-iskiing innutaw li l-immunità naturali minn persuni li kellhom il-virus u fiequ kienet għolja sa 8 xhur, sar analiżi fuq in-nies Maltin li fieqhom il-virus kif qed jidhru l-antibodies li konna nitkellmu fuqhom anke bħallhom sena meta bdejna nitkellmu fuq dan il-virus u wkoll varjanti ġodda l-aħbar ukoll illum li l-Ġappun hemm varjant ġdid li huwa taħlita bejn tal-Afrika t'isfel u tal-Ingilterra, però ir-Renju Unit introduċew dik il-lukanda ta' kwarantina biex min jidħol fil-pajjiż għatta 10 tiem ġo din il-lukanda. Din hija xi ħaġa li forsi tista' tiġi wkoll trodotta f'dan il-pajjiż. Grazzi ħafna. Grazzi. Iva, infatti l-Amerikani CDC ukoll ħarġet lini gwida biex dawk il-persuni li huma imlaqmin diġà jekk jiġu f'kuntatt ma' persuna jew pożittiv m'għandux għalfejn jagħmel kwarantina. Din qiegħda tiġi diskussa fuq livell Ewropej ukoll, infatti kienet diskussa anke fil-Health Security Meeting li sar din il-ġimgħa u bħalissa l-avviż huwa li għalissa mill-informazzjoni li għandna huwa li rridu nibqgħu għaddejjin kif aħna bħalissa li bażikament dawk il-persuni anke jekk huma mlaqma jridu xorta jekk ikollhom espożizzjoni għal dan il-virus xorta jridu jagħmlu il-kwarantina. Aħna dejjem nimxu mal-avvanzi u dak li joħroġ mill-ukoll riċerka u dejjem nimxu ma' dak li huwa l-aħjar u anke li tgħidilna r-riċerka. Iva, il-nu din l-istudji fuq x'jiġri minn natural immunity fejn nafu li persuna li kellu l-marda ħajkollu ftit immunità għal ftit xhur li inti jekk dan jiltaqa' mal-virus jista' li jkollu inqas ċans li jimrat, però milli nafu sa issa hija li permezz tal-vaccine dik ħattik immunità li hija aħjar. U għalhekk li aħna xorta nirrakkomandaw anke għal dawk il-persuni li diġà kienu ġew pożittivi ukoll għandhom jiġu biex jieħdu t-tilqima la darba nibatu għalikom ħalli jekk nkun nistgħu nagħmlu boosting tal-immunità tal-persuna. Fuq li qed jiġru wkoll f'diversi pajjiżi anke x'qed jiġru varjanti anke li inti jkollok varjant imma anke li jkollok recombination li jkollok varjanti li bażikament dawn ikunu qed jagħmlu recombination flimkien allura joħroġ imbagħad varjanti ieħor. Dan ngħidu li huwa virus li huwa intelligenti għaliex dejjem jinbidel, però rridu aħna bix-xjenza nibqgħu nippruvaw nlaħqu ma' dan il-virus u anke huwa għalhekk li inti naraw li dawn il-kumpaniji tal-vaccines ukoll qegħdin jaddattaw il-vaccines tagħhom biex ikunu jistgħu jilħqu kemm jista' jkunu l-iktar effettivi fuq dan il-vaccine. Hemm postijiet, l-Ingilterra u hemm postijiet oħrajn fejn kienu qegħdin jagħmlu dan li ngħidulu l-hotel quarantine li jekk inti għandek persuni li jkunu ġejjin minn barra dawn jitpoġġew ġa lukanda. Aħna li qegħdin nagħmlu Malta u diversi pajjiżi oħrajn ukoll Ewropej hija li dak il-persuni li jkunu ġejjin minn red zones
dawk hunu biss limitati għal persuni li huma Maltin li għandhom bżonn repatriation, imma wkoll li huma jridu jiġu bil-PCR test li jkun diġà negattiv qabel jiġu għaw Malta u aħna nibqgħu nsegwuhom ukoll b'testijiet waqt li huma jkunu kwarantina. U l-istess jiġri wkoll għall-member countries fejn inti dawn iridu jagħmlu testijiet. Dawk il-persuni li qegħdin f'kwarantina minħabba travel, aħna ngħidulhom biex jevitaw kemm jistgħu li huma joqogħdu f'postijiet fejn hemm persuni oħrajn. Ħalli jekk huma joħroġilhom il-virus waqt li huma qegħdin fil-kwarantina ma jkunux qegħdin jesponu lil ħadd ieħor ukoll. Minna hekk nixtieq nirringrazzja lilkom ġurnalisti wkoll lil kull min kien qiegħed isegwina, l-appell tiegħi huwa bħal dejjem għandna t-tilqima jekk inti ġejt offru din it-tilqima ejja ħu din it-tilqima u ejja nkomplu għaddejjin bil-mezzi ta' prevenzjoni li nafu li jkomplu jikkontrollaw is-sitwazzjoni tal-COVID. Grazzi u nsellmilkom.